Immaġinaw grupp ta' xjenzati li jridu jżuru kull gżira fuq din il-mappa. L-ewwel jaslu b'helikopter u mbagħad jużaw vapuri biex imorru minn gżira għal oħra. Imma hawn ġejja l-biċċa interessanti. Il-vapuri jistgħu jivvjaġġaw biss f'ċerti direzzjonijiet u wara kull vjaġġ ta' riċerka, ix-xjenzati jridu jirritornaw lejn il-gżira minn fejn bdew, fejn qiegħed jistennihom il-helikopter. X'taħsbu li hu l-inqas numru ta' vjaġġi ta' riċerka meħtieġa biex iżuru kull gżira? Hello, jiena Maraja. U llum ser insolvu l-isfida tal-Pebras li jisimha Island Research Expeditions. Grupp ta' xjenzati jridu jistudjaw katina ta' gżejjer. Għandhom helikopter li jistgħu jużaw sabiex għal-bidu jinżlu fuq kwalunkwe gżira li jridu biex jibdew il-vjaġġ tagħhom. Iżda la darba jinżlu fuq gżira, jistgħu jivvjaġġaw bejn il-gżejjer biss bil-vapur. Hawn ġejja il-parti diffiċli. Il-vapuri ma jaħdmux bħal Gozo Channel u mhux dejjem imorru fiż-żewġ direzzjonijiet. Xi vapuri vjaġġaw f'direzzjoni waħda biss, bħal triq li tkun one way. U hemm regola importanti oħra. Wara kull vjaġġ ta' riċerka, it-tim ta' xjenzati jrid jirritorna lejn l-istess gżira fejn niżel bil-helikopter. Nafu li t-tim irid iżur kull gżira bil-fors. Issa, l-ewwel jridu jinżlu bil-helikopter fuq kwalunkwe gżira. Wara jivvjaġġaw għal gżejjer oħra bil-vapur kif iridu, iżda jridu jispiċċaw lura fejn hemm il-helikopter sabiex imbagħad ikunu jistgħu jivvjaġġaw lejn gżir oħra li għadhom ma żarux. Il-mistoqsija għalikom idin. X'inhu l-inqas numru ta' vjaġġi meħtieġa sabiex ix-xjenzati jżuru kull gżira? L-ewwel darba li rajt sfida bħal din, provajt insolvija f'moħħi u bdejt nitħawwad. Però meta mbagħad irraġunajta pass pass fuq biċċa karta, irnexxieli nifhem iktar. Allura nissuġġerixxi li intom tagħmlu l-istess. Għattaw ftit ħin sabiex tistudjaw il-mappa u pruvaw sibu s-soluzzjoni. Issejja nsolvuha flimkien. La darba xjenzati jridu jirritornaw lejn il-helikopter, jistgħu biss iżuru gżejjer li minnhom ikunu jistgħu jmorru u jiġu lura bil-vapur. Dak ifisser li rridu nfittxu gruppi ta' gżejjer fejn. Tista' tivvjaġġa minn kwalunkwe gżira għal oħra fil-grupp. U wkoll tkun tista' tmur lura minn fejn tlaqt. Ġewwa dawn il-gruppi, it-tim ta' xjenzati jista' jivvjaġġa bl-użu tal-vapuri billi jsegwi l-vleġeġ, waqt li jżur kemm jista' jkun gżejjer. U fl-aħħar xorta jirritorna lura lejn il-gżira fejn hemm il-helikopter. Ejja nippruvaw insibu grupp billi nażlu gżira biex nibdew u naraw kemm il-gżira nistgħu nżuru bi vjaġġ wieħed bil-helikopter. Waqt li nagħmlu hekk importanti li nżommu nota tal-gżejjer kollha li diġà żorna sabiex ma nerġgħux inżuruhom għal xejn. Ejja nibdew bil-gżira D. Minn hawn nistgħu mmorru għal gżira F, E jew C. Ejja nażlu li mmorru għal F. Mill-gżira F nistgħu mmorru għal E jew G. Ħanażlu G. B'hekk issa sorna D, F u G. Iżda issa għandna problema. Spiċċajna weħilna fuq il-gżira G. Għax m'hemmx vapuri li jħalluna nerġgħu immorru lura lejn D jew xi gżira oħra. Dan ifisser li dan mhux grupp tajjeb. Din hija xi ħaġa li tiġi ta' spiss meta nkunu qed insolvu sfidi tal-Pebras. Tipprova idea u f'daqqa waħda tirrealizza li weħilt u li tkun trid tikkunsidra alternattivi oħra. Din is-sistema ta' trial and error hija parti kbira minn kif il-programmaturi tal-kompjuter isolvu l-problemi tagħhom fuq ix-xogħol ukoll. Ejja morru lura u nażlu rotta differenti. Ejja naraw x'jiġri li kieku nażlu li mmorru għal gżira E minn F. Indunajtu x'ġara? Reġgħna l-istess problema. M'hemmx mod ieħor kif nerġgħu mmorru lejn gżira D minn hawn. Importanti li mmorru lura lejn gżira D, għax fuqha nżilna bil-helikopter. Allura dan ukoll mhux grupp tajjeb. Ejja nerġgħu lura lejn il-gżira D minn fejn bdejna. Għadna ma ppruvajniex immorru lejn il-gżira C. Kif tistgħu taraw, jekk nieħdu din ir-rotta, nistgħu faċilment niġu lura lejn D billi wara mmorru lejn gżira A u mbagħad gżira B. U hekk sibna l-ewwel grupp. U issa, probabbli qed tgħidu imma baqa' gżejjer oħra wkoll. Jekk tiftakru, l-ewwel rajna li nistgħu nivvjaġġaw lura lejn gżira F minn E. Mela ejja nħallu l-gżira D u mmorru fuq il-gżira F bil-helikopter. Issa nistgħu mmorru fuq gżira E bil-vapur. U nerġgħu lura lejn gżira F fejn qed jistennina l-helikopter. Allura hekk sibna wkoll it-tieni grupp. U issa baqalna biss inżuru l-gżira G.
Dik ikollna nżuruha weħda bil-helikopter għax m'hemmx vapuri li joħorġu mill-gżira ġe, jiġifieri m'hemmx mod kif tirritorna fuqha wara li żżur gżira oħra. Dan ifisser li b'kollox sibna 3 gruppi. Xi wħud forsi ħasbu li t-tim seta' jieħu vjaġġ wieħed twil bħal dan. ċe, A, B, D, F, E u G. Vera li permezz ta' din ir-rotta ix-xjenzati kienu jżuru kull gżira, iżda hemm problema. Fl-aħħar tal-vjaġġ, it-tim ma jistax jerġa' lura lejn il-gżira minn fejn telaq biex jasal lejn il-helikopter, allura dan il-pjan ma jaħdimx. Peress li l-gżejjer jiffurmaw 3 gruppi separati, it-tim ta' xjenzati jrid jagħmel vjaġġ wieħed għal kull grupp ta' gżejjer. Dan ifisser li l-inqas numru ta' vjaġġi ta' riċerka li jridu jagħmlu xjenzati huwa 3. Fid-dinja tal-computers, dawn it-tip ta' gruppi ta' vjaġġi ċirkolari insejħulhom strongly connected components. Aħsbu f'strongly connected component bħala round trip club. F'dinja ta' toroq jew vjaġġi b'direzzjoni waħda, strongly connected component huwa grupp ta' postijiet fejn tista' tibda minn kwalunkwe post, iżżur kwalunkwe post ieħor f'dak il-grupp u fejn dejjem jirnexxielek issib triqtek lura lejn minn fejn bdejt. F'ħafna networks bħal mappa tal-gżejjer, xi toroq huma one way. Jekk issegwi triq minn grupp A lejn grupp B, iżda m'hemmx triq li terġa' lura minn B lejn A, tkun ħallejt dak il-klabb. Ġewwa l-klabb tistgħu dduru kemm tridu u qatt ma teħlu, għax kull rotta fl-aħħar kapaċi twasslek lejn il-punt ta' tluq. La darba tieħdu vapur jew triq one way il barra, ma tistgħux terġgħu tidħlu lura f'dak il-klabb. Imma dawn għaliex huma importanti. Fid-dinja tal-computers nużaw din it-tip ta' loġika sabiex nifhmu kif l-affarijiet huma konnessi ma' xulxin. Pereżempju, fuq il-medja soċjali, strongly connected component huwa grupp ta' nies fejn kulħadd isegwi lil xulxin. Jekk xi ħadd ixerred xiqlajja, din tista' tixtered ma' dak il-grupp sħiħ. Fuq l-internet, strongly connected components jgħinu l-search engines isibu clusters ta' websites li kollha jagħmlu referenzi għal xulxin permezz ta' links. Jintużaw ukoll fl-immaniġġjar ta' traffiku. Min jippjana l-bliet u t-toroq juża strongly connected components sabiex jiżgura li s-sewwieqa ma jispiċċawx jeħlu ġo xi inħawi mingħajr ebda mod biex joħorġu minnhom. U allura kif narfuhom dawn l-strongly connected components? Biex insibu strongly connected component, irridu l-ewwel nażlu punt ta' tluq, insegwu kull rotta possibbli u jekk insibu grupp ta' punti fejn nistgħu nivvjaġġaw il qudiem u mbagħad lura lejn il-punt ta' tluq, inkunu sibna strongly connected component. Fil-mappa tal-gżejjer huwa għalhekk li kellna bżonn 3 vjaġġi. L-ewwel vjaġġ kien il-ħolqa kbira ta' A, B, C u D. It-tieni vjaġġ kien ir-rotta bejn E u F u t-tielet vjaġġ kien id-dead end tal-gżira G. Grazzi tal-li rajtu u solvejtu din l-isfida tal-bebras mal-istudenti tagħkom. Jekk ipprovajtuha fil-klassi tagħkom, nixtiequ nisimgħu l-opinjoni tagħkom dwarha. Nistednukom taqsmu l-esperjenza, l-ideat u s-suġġerimenti tagħkom fil-kummenti hawn isfel sabiex għallim oħra jkunu jistgħu jitgħallmu minnhom ukoll. U jekk l-istudenti tagħkom ħadu gost isolvu din l-isfida, ħeġġuhom jaqsmu l-ħsibijiet u s-soluzzjonijiet tagħhom fiċ-chat tal-klassi fuq Microsoft Teams. Interessanti ħafna li taraw kif studenti differenti irraġunaw biex solvew l-istess problema. Grazzi ħafna tal-li qed tgħinuna nxerdu l-għarfien dwar il-ħsieb komputazzjonali fil-klassi u nittamaw li narawkom fl-isfida li jmiss.